Insellmilkom illum it-23 ta' Ġunju. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu jgħidilna għaddu mill-bieb id-dejjaq, għax dejjaq il-bieb u dejqa it-triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma li jsibuha. Nitolbu llum għal dawk li qed jitħabtu biex jagħmlu l-għażliet it-tajba, li qed jistinkaw biex b'sagrifiċċju jagħżlu l-aħjar u mhux l-eħfef. Niftakru b'mod speċjali f'dawk li qed jissiltu kontra vizzji jew ġibdiet ħżiena biex iduru lejn it-triq li tagħti għall-ħajja. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Ejjew narfu l-fatt li ħafna drabi ma nażlux il-bieb id-dejjaq, imma nażlu il-bieb tal-egoiżmu tagħna. U nitolbu maħfra l-Alla, l-ħnina tiegħu tgħinna nagħmlu l-għażliet tajba għalkemm mhux dejjem faċli. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh. Għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bisħieħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Sanħerib, is-Sultan tal-Assirja, bagħat xi messaġġiera għand Ħeżekija u qalilhom: Dan għajdulu l-Ħeżekija, Sultan ta' Ġuda, lill-Alla tiegħek li fih int qiegħed it-tama tiegħek tħallih xi qarraq bik billi jgħidlek li Ġerusalemm ma tistax tingħata f'idejn is-Sultan tal-Assirja. Inti smajt x'għamlu is-Slaten tal-Assirja fil-pajjiżi l-oħra kollha, kif qerduhom għal kollox. Int waħdek se teħles? Ħeżekija ħa ittra minn id il-messaġġiera u qra. Imbagħad tela fit-tempju tal-mulej u firixa quddiem il-mulej. U Ħeżekija talab quddiem il-mulej b'dan il-kliem: Mulej, Alla ta' Iżrael, li qiegħed fuq il-kerubini, int waħdek Alla fuq is-saltniet kollha tal-art. Int għamilt is-smewwiet u l-art. Għati widen, mulej, u isma'. Iftaħ għajnejk, mulej, u ara. Isma' il-kliem ta' Sanħerib li bih bagħat iżeblaħ lill-Alla l-ħaj. Kollu minnu, mulej, li s-Slaten ta' Assirja ħarbtu il-ġnus u artijietom u xeħtu l-allat tagħhom fin-nar. Imma dawk ma kinux allat għax mhumiex ħlief ħatab u ġebel, xogħol ta' jid il-bniedem u għalhekk setgħu jiġrilhom fix-xejn. Issa, mulej Alla tagħna, salvana min idu u jkunu jafu is-Slaten kollha tal-art li int waħdek Alla, il-mulej. Imbagħad Iżajija bin Amos bagħat jgħid lil Ħeżekija: Dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael: Kull ma tlabtni dwar is-Sultan Sanħerib, Sultan tal-Assirja, jiena smajtu. Dan jgħid il-mulej kontrih: Tistmerrek, tiddieħeq bik ix-xebba bint Sion. Min warajk tħarrek rasa bint Ġerusalemm, għax minn Ġerusalemm joħroġ il-fdal
u minn muntanja ta' Sion il-meħlusin. Il-ħeġġa tal-mulej tagħmel dan, għalhekk dan jgħid il-mulej għas-sultan tal-Assirja: f'din il-belt ma jidħolx, ebda vleġġa ma jwaddab fiha, ebda tarka ma jressaq qudiemha, ebda ħajt ma jtella madwarha, mit-triq li minna minna jerġa' lura, u f'din il-belt ma jidħolx. Oraklu tal-mulej, jien inħares din il-belt u nsalva minħabba fija nnifsi u minħabba f'David il-qaddej tiegħi. Ġara li dak il-lejl stess ħareġ l-anġlu tal-mulej fil-kamp tal-Assiri u qeret 185,000 ruħ. Imbagħad Sanħerib, sultan tal-Assirja, refa' il-kamp u telaq u reġa' lura u baqa' f'Ninwe. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu flimkien, Alla iżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Ngħidu flimkien, Alla iżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna fil-belt ta' Alla tagħna. L-għolja Quddiesa tiegħu għolja mill-isbaħ, l-għaxqa tal-art kollha. Ngħidu flimkien, Alla iżomm il-belt sħiħa għal dejjem. L-għolja ta' Sion fil-qalba tat tramuntana hi il-belt tas-Sultan il-Kbir. Alla fil-fortizzi tagħha wera ruħu bħal sur qawwi. Ngħidu flimkien, Alla iżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Naħsbu Alla fuq it-tieba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek. Bħal ismek Alla hekk tifħirek, satru fl-art jasal, il-leminija tiegħek bis-sewwa mimlija. Ngħidu flimkien, Alla iżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tagħtux lill-klieb dak li hu qaddies u tixħtux il-ġawwar tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jmorrux jafġuhom b'saqajhom u mbagħad iduru għalikom u jqattawkom bisnienhom. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din il-liġi u l-profeti. Għaddu mill-bib id-dejjaq, għax wiesa l-bib u spazjuża triq li tieħu għat-telfien, u ħafna huma li jgħaddu minnha. Imma kemm huwa dejjaq il-bib u dejqa t-triq li tieħu għall-ħajja, u ftit huma li jsibuha. Il-kelma tal-mulej. Fil-kapitlu 7 ta' San Mattew insibu diversi kliem ta' Ġesu li mhux bil-fors jingħaqdu ma' xulxin immedjatament jew b'mod naturali. Hawnhekk illum għandna 3 kelmiet ta' Ġesu li għandhom is-sinifikat partikolari tagħhom. L-ewwel waħda hija tixbiha ħafna qawwija. U Ġesu qed jgħallem lill-komunità tad-dixxipli li se jkollhom jaffaċċaw sitwazzjonijiet fejn dak li għalihom huwa għażiż għal ħaddieħor jew huwa irrilevanti jew mhuwiex prezzjuż. U qed jgħallimhom ukoll li se jkollhom jagħmlu għażliet importanti u li jista' jkun li inti tafda xi ħaġa għażiża għalik f'idejn ħaddieħor li mbagħad idur kontrik. Ġesu juża t-tixbija qawwija ħafna
tal-klieb u l-ħnieżer li jduru għalikom jgħid u jqattawkom bisniedhom. Fil-qalba tal-Evanġelu li smajna llum hemm dan it-tieni kliem ta' Ġesu, it-tieni kelma li hija fondamentali. Dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom. Ħafna drabi aħna nippretendu li kulħadd jismana b'rispett, li jifhimna, li jadirna, li ma jġudikanix, li jħobbna. Imma aħna kapaċi nagħmlu hekk l ħaddieħor, dak li nixtiequ li ħaddieħor jagħmel lilna jew il-mod kif jistmana. Aħna lestna stmuh ma' ħaddieħor, dan huwa il-kriterju li qed jgħallimna Ġesu, din hija l-kelma li qed jgħallimna Ġesu. Anzi jinsisti li din hija b'xi mod sintesi tat-tagħlim kollu tal-Bibja, din hija l-liġi u l-profeti, din l-espressjoni liġi u l-profeti tiġbor it-tagħlim kollu li hemm fil-kelma tal-Alla Ġesu. Ludi biex jgħidlek il-kelma tal-Alla x'inhi l-liġi u l-profeti. U Ġesu qed jgħid li l-liġi u l-profeti jinġabru f'din il-ħaġa. Jiena nittratta ma' ħaddieħor kif nixtieq li ħaddieħor jitratta miegħi. Dik li insibuha fl-etika u r-reliġjonijiet kważi kollha hija liġi universali, tantu hekk li imsejħa ir-regola tad-deheb, the golden rule. U aħna għandna din l-istess regola fil-Vanġelu skont San Mattew fil-kapitlu 7. Ġesu mbagħad juża tiġbija oħra mill-annimali u mbagħad mill-regola tad-deheb Ġesu jgħaddi għal dan il-bieb hemm il-bieb id-dejjaq u hemm il-bieb il-wiesa'. Aħna ħafna drabi rridu ħajja komda mingħajr ħafna sforzi. Ġesu qed jgħidilna li biex tgħix tajjeb trid tagħmel sforz fuqek innifsek. Kultant ukoll trid taċċetta sitwazzjonijiet li għalik ma jkunux faċli taċċetthom. Qed nimmaġina jien. F'tant sitwazzjonijiet fejn minħabba l-mart, minħabba l-limiti tal-persuna, dak li jkun ikollu pjan fil-ħajja u ħajtu tinbidel mill-lejl għan-nar u kollox jiġi rasu l-isfel saqaj il-fuq. U qed nimmaġina u nixtieq insellem tant nies, mod speċjali fil-ħajja miż-żewġa, ma anke fil-ħajja tal-komunità, li ma jitilqux lem, ma jaħarbux mill-bieb id-dejjaq. Sitwazzjonijiet li għaddu minna l-ġenituri minħabba liedhom, l-ulied minħabba l-ġenituri, il-miżżewġin minħabba il-mart ta' xi ħadd minnhom. Il-bieb id-dejjaq huwa dan li inti minn għalik ippjanajt triq wiesa kollha rħamijiet u ssib ruħek titgħaddi minn bieb dejjaq li ma żilx. U Ġesu jgħidlek taħrabx, tibżax mill-bieb id-dejjaq. U jiena nixtieq insellem tant nies li ma bażawx mill-bieb id-dejjaq tal-ħajja u realizzaw li l-imħabba qed titlobhom anke dan. Il-mulej għalikom illum għandu kelma ta' apprezzament u ta' mħabba għax dik hija triq li se tagħtikom il-ħajja. Dan l-Evanġelju jew nitolbu l-grazzja li aħna nittrattaw lil xulxin kif nixtiequ niġu trattati aħna. Nitolbu. Nitolbu għal tant nies li għandhom bżonn jgħaddu mill-bieb id-dejjaq tat-tbatija, tal-mart, tal-paċenzja f'sitwazzjonijiet li m'għandhomx kontroll fuqhom biex il-mulej ikun il-faraġġ u l-qawwa tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina biex ma nibżgħux meta dak li hu għażiż għalina u nafdaw
b'xi ħadd li ma jipprezzaħx iddur kontra tagħna dil-ħaġa, għax Ġesu avżana diġà li jista' jiġri hekk. U għalhekk il-mulej nitolbuh biex jagħtina erf, umiltà u koraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina wkoll biex il-mulej jeħlisna minn kull tip ta' ansjeża żejda, jallimna it-triq tal-imħabba li mhux dejjem hija triq wiesa, u jallimna wkoll nieħdu paċenzja bina nfusna u b'xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tħenna lina u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qal mulej milli dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem kull imkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li nbattunna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu, mwieled minn Marija Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies. U fil-passjoni tiegħu feta' jdej fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-Quddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna, fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna, fl-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoħli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox l-imkien ma' l-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna l-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, jint li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Jekk ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarmlu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan li ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni meħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħlina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolb. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm għażiż ta' ibnek, fejn nagħtijak nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sina. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr l-Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju għal komunitajiet insara fil-gżejjer tagħna li qegħdin jirritornaw għal Quddies ta' nhar ta' Ħadd biex iħossuhom sejf, biex ikollhom il-grazzja jitfarċu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' Ġesu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naffru minn ħati għalina, daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrilna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkurunawh kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrilna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi sal-tnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina. Daħannix fit tiġrib isseħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi sal-tnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina. Daħannix fit tiġrib isseħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija Slim tal-mewt għalik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikfu nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmu. Eħmela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina ordana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Quddieshom Malla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum affrinna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, iddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jidħlu. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal b'tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Etna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob għalina. Om li żjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parijiet tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollokaħ, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewgba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin,
Itlob għalina. Għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jisħuqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li ben tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija. Għatina niqtolbuk l-inna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjinin bit-talb tagħha bl-istess Kristu ibn. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U int laqwa fost il-qtajja tas-sema jitfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu l-Alla l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek il-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.
It-talba ta' Rużarju li bdiet biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:09. Grazzi u nselmilkom.